Nilqakom għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn llum flimkien ma' Lino Ċini qed tisimgħu nitkellmu fuq prodott interessanti, il-piżelli. Il-piżelli, bl-Ingliż jgħidula sweet peas. Piżelli, di waħda mill-favoriti tiegħi pjanti għax ir-riżultat jekk turnexxi sodisfaċenti ħafna. Lina ħanaqtalek għaliex qed ninnota xi ħaġa u mill-ewwel nixtieq ninsaqsik. Jiena l-piżelli nafhom ħodor u hawnhekk qed narhom ħomor. Ekku, iva, imma tafa ħadra meta tkun friska. Di piżelli nixfa u għandha kissija protettiva biex ma jdux għalija setti meta tkun għadu fl-istadju ta' preservazzjoni għaż-żrieħ. Għandik raġuni ta' di. Dik jitlaq mal-ilma insomma. Dekku. Mela, din kif għattek, waħda mill-favoriti tiegħi, għax jekk tirnexxi tik riżultat tajb ħafna. Iva, tista' tiżraħħa anke ġo qasrija, ikun dilettant. Jista' jixtri ftit żriera, issa f'qasrija ngħidu aħna jekk se tkun biet minn 30 centimetru diametru, idealment tagħmilha fin-nofs tal-qasrija, titfa' dawk il-8-10 żerriat mhux iktar. Fejn xulxin ma importax, iva għax ħobbu l-protezzjoni ta' xulxin. Il-piżelli pjanta fraġli ħafna. Anke meta tagħmilha fil-miftuħ, ma tridx toqgħod taħdem madwarha blodda ħaġa, anke iktar ħaxixa, idealment tiġbedha b'attenzjoni bl-idejn. Għall-inqas sakemm tkun laħqet żviluppat sew għax delikata ħafna. Se tista' tiżraħħhom ħdej xulxin, m'għandix bżonn dak il-bot. Le m'għandekx, anzi aħjar tagħmilhom ishom ma' ġenb xulxin, isaħħu l-xulxin, iservu ta' protezzjoni għal xulxin. Pjanta delikata. Jħobbu l-wens. Jħobbu l-wens, ekku dik il-kamera. Issa din għandek piżelli li tinżera għal bidu ta' qisu Diċembru. Tkun bikrija u għandek piżelli oħra id-dum tinżera sa l-aħħar ta' Jannar ħanejtek u anke forsi iktar tard. Hemm varjetajiet differenti. Issa, il-piżelli hija xeblieka. Biss ġo pot tista' tħalliha tiddendel u tkun sabiħa. Dilettant jista' jagħmel il-qasab mhux m'għandux ħafna bħalek. Sodisfazzjon kbir. Jekk ikun kenn il-postrit ix-xemx sewwa. Mistoqsija mela minn meta miż-żerrija sakemm ikolna l-piżelli li nieklu, kemm iddum? Ma' 3 xhur tibda tara l-imżiwed u tibda tifforma xi wieħed biex tagħtu. 3 xhur u nofs tibda taħsad tajjeb. Proset, interessanti ħafna. Interessanti wkoll għaliex ġo pot żgħira, pot relattivament mhux żgħira ma mdaqqas jista' bniedem ikollu. Ovvjament, meta jmur jixtri il-pakket, ħajkollu forsi jagħmel numru minnhom. Jew jordna bil-xajdulu, bil-blużin, ituk ta'. Interessanti din ukoll. Mela, grazzi ħafna dejjem tal-informazzjoni lin. Fl-aħħar mill-aħħar kif dejjem ngħidu aħna nagħmluha dan ukoll biex napprezzaw iżjed ix-xogħol kbir li jsir tal-bidja u fl-istess ħin in-nies jista' jkunu jagħmlu ftit dilettant jagħmel ftit id-dar. Nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna l-programm ieħor mill-għalqa tad-dar.